Il-wirja annwali tas-soċjetà Die-Cast and Scale Model bit-tema The Biggest Little Motor Show toffri varjetà kbira ta' modelli ta' karozzi ta' kull qies u għamla. 48 kollezzjonista nġabru biħġarhom taħt saqaf wieħed biex mis-sala ewlenija tal-Iskola Medja fih dan il-Kulleġġ ta' Santa Teresa f'ta' Pariż f'Birkirkara juru dak li tant jozzu li tant huwa għall-album lill-pubbliku. Minn barra numru sabiħ ta' modelli ta' karozzi antiki, moderni sportivi, Amerikani, karozzi mill-films, vetturi tal-kostruzzjoni, vetturi kummerċjali u oħrajn, din is-sena wieħed isib varjetà ta' diorami li ħolqu l-kollezzjonisti stess sabiex jikkumplementaw il-modelli għal-wiri. Fost l-ambjenti maħluqa wieħed isib ambjenti ta' garaxxijiet, diversi parkeġġi li fihom inkludu wkoll modelli bħal karozzi tal-linja u siti tal-kostruzzjoni fost oħrajn. F'din il-wirja hemm ukoll mudell ta' rik ta' żejt li jaħdem b'mod perfett u fuq mejda oħra, diversi modelli mill-film Fast and Furious u Batman fost oħrajn. Mal-mikrofonu ta' One News Andri Riccardo Tonna li qed għandu 13-il sena biss huwa l-iżgħar membru tal-klabb spjegalna kif tħajjar għal dan il-passatemp interessanti. Jina kien ikolli toys l-aeroplani u trakkiet tal-linja, snap fit tal-aeroplani bdejt nġbor kollezzjoni meta kont xi 5 snin, trakkiet tal-linja riċenti bdejt sa l-oħra. U bażikament ukoll missieri għandu 4000 karozzi tal-Ford u vannijiet għax hu jħobb il-vannijiet. U ħadd id-delizzju minnu għax hu kien jessibixxi f'din il-wirja. U inktib f'din il-wirja u ġejt f'din il-wirja biex nessibixxi l-aeroplani u il-trakkiet tal-linja. Ma jonqsux ukoll modelli ta' aeroplani tal-militar u l-modell ta' ċirklu li huwa wkoll maħdum sal-inqas dettall. Attrazzjoni ewlenija hija wkoll il-minjatura tal-Port il-Kbir, bosta vapuri tal-flotta navali Ingliża fi żmien il-gwerra. Jiġbdu lajn huma l-modelli tax-Xarabanks u l-karozzi tal-linja l-antiki maħduma kompletament bl-idejn minn materjal riċiklat. F'din il-wirja jispikkaw ukoll xi modelli ta' dajjes tal-Irmonk fosthom il-mudell tat-tugboat Paulina li ġeneralment tkun sorġuta ma' ġemplieni fil-menqa l-Marsa. Din il-wirja se tibqa' miftuħa sena l-4 13 ta' Diċembru, Jum ir-Repubblika.